Il-Ħamis filgħodu huwa news permezz ta' one.com.mt żvela min kienu id-19 deputat li sfiduċjaw lill-Kap Nazzjonalista Adrian Delia vot sigriet. Sorpriża li fost dawn id-deputati hemm Kristy Debono, Herman Schiavone u Stephen Spiteri, 3 deputati li kienu lejali lejn Adrian Delia. Dan il-fatt qed ikun meqjus bħala qatt ta' tradiment mill-fazzjoni ta' Adrian Delia, speċjalment meta wieħed jikkunsidra li deputati bħal Herman Schiavone u Kristy Debono kienu ilhom jappoġġjaw lil Adrian Delia mill-2017 fi żmien it-telquh għal-Kap u issa sfiduċjawh. Il-fatt li dawn it-3 deputati tradew lil Adrian Delia u sfiduċjawh kien fattur ewlieni li wassal biex il-fazzjoni ta' Simon Busuttil tressaq il-vot ta' sfiduċja wara li kienu jafu li għandhom is-saħħa numerika warahom. Sorsi fid-dar ċentrali qalu lil One News li b'Schiavone, Debono u Spiteri qasmu man-naħa l-oħra ta' Busuttil għamlu kuraġġ u taw is-salt fuq Delia, hekk kif indunaw li issa l-miżin se jxaqleb lehom. Kif mistenni il-membri fil-Parlament Malti ewlenin tal-fazzjoni tal-ex-kap Simon Busuttil ivvutaw kontra Adrian Delia wara li qatt ma aċċettawh bħala l-kap tagħhom. Dawn huma Kristy li ppreżenta l-mozzjoni, Teris Komodini Kakija li sekondat il-mozzjoni, Jason Azzopardi, Kerila Kwelina, David Thake, Beppe Fenikadami, Claudette Buttigieg, Mario De Marco, Ryan Kallus, Ivan Bartolo, Claudio Grech, Kevin Kutajjar, Karl Guder u Ivan Bartolo li sena li għaddiet preżenta petizzjoni sabiex jiġi sfiduċjat Adrian Delia fisem il-fazzjoni Busuttil. Intant, fost dawk id-deputati li sfiduċjaw il-Kap spikkaw il-messaġġi lejn Delia biex dan iwarrab. Meta mistoqsi xjejt lit-tesserati li l-maġġoranza tagħhom eleġġew lil Adrian Delia bħala kap, David Thake wieġeb hekk. Se tgħidilhom lit-tesserati li jinsabu ddiżappuntati li id-deputati sfiduċjaw lil Adrian Delia? Ma ħanajdilhom assolutament xejn, it-tesserati. Daw eleġġewh. It-tesserati jieħdu d-deċiżjonijiet tagħhom. Intant sfiduċjaw ukoll lil Delia iż-żewġ Europarlamentari Nazzjonalisti Roberta Metsola u David Casa. Dawn iż-żewġ membri fil-grupp parlamentari mhux se jagħmlu differenza fil-Parlament Malti, iżda anki mingħajr dawn il-fazzjoni ta' Busuttil xorta għandha numri fil-Parlament. Flok dawn iż-żewġ persuni hemm Marlin Farrugia u Godfrey Farrugia li lesti jaqdu n-numru 19 fil-Parlament. Marlin Farrugia u Godfrey Farrugia, iż-żewġ deputati tal-Partit Demokratiku li fl-aħħar elezzjoni ġenerali ħadu s-siġġu bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Simon Busuttil f'koalizzjoni mlaqma dik tal-konfużjoni, mistennija wkoll jagħtu l-appoġġ lill-grupp ta' oppożizzjoni ta' kontra Delia. Sa dan it-tant, iż-żewġ viċi kapijiet tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo u David Agius baqgħu lejali lejn il-Kap Adrian Delia. Agius jikkonferma li l-vot tiegħu mar favur il-Kap. Votajt il-bira, favori jew kontra Adrian Delia? Tkun taf, ukoll. Naħseb għandhom dritt ikun jafu. Jien votajt favur Adrian Delia u għal-kap tal-Oppożizzjoni u għal-kap tal-Partit Nazzjonalista skont kif it-tesserati jivvutaw u ovvjament jiena dikha nirrispetta. Ivvutaw favur ukoll Adrian Delia kien hemm Marija De Guara, Mario Gallia, Robert Kutajjar, Frederica Azzopardi, Edwin Vassallo, Carmi Fsud Bonnici, Clyde Puli, Tony Bezzina u Adrian Delia li vota għal ħin nifsu sabiex jibqa' kap.